It-tliet irġiel arrestati b'rabta ma' nżul ta' emerġenza fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta tal-linja Turkish Airlines fl-ewwel jum tas-sena ġew irritornati lejn pajjiżhom u anke projbiti milli jidħlu f'Malta u wkoll fiż-żona Schengen. Dawn huma żewġ irġiel Marokkini ta' 28 u 34 sena li ġew arrestati l-erba' wara li ħarbu minn fuq l-ajruplan u raġel ieħor Marokkin ta' 28 sena li talab għall-assistenza medika u li kienet jinsam arrestat fl-isptar Mater Dei. Fi stqarrija oħra mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ġie spjegat kif l-erba' l-ħabta ta' 11:30 l-ajruport ġie infurmat li saret talba l-inżul ta' emerġenza b'dan ingħata u l-ajruplan minn Istanbul għal Marrakesh niżel f'pajjiżna f'nofsinhar u 3 minuti. Fuq il-post marret ambulanza u ftit tal-ħin wara li l-ambulanza telqet lejn l-isptar, 4 passiġġieri ntlemħu jiġru miż-żona ta' parkeġġ tal-ajruplan lejn il-Mitjar. Huma qabżu għoli ta' sularu nofs kif huma qabżu mill-bib ta' wara li miegħu ma kienx hemm taraġġ. Dan fil-ħin li kienu qed jinħarġu l-oġġetti tal-passiġġier li kienet iħossu ma jiflaħx. Huma efadaw l-uffiċjali tal-Forzi Armati ta' Malta li kienu stazzjonati ħdejn l-ajruplan. Ir-runway ngħalqet bħala prekawzjoni u mill-filmati tas-sigurtà ħareġ li l-4 passiġġieri maħruba qabżu lil uħt tal-ħadid li jdawwar il-perimetru. U mifhum li l-persuni ħarbu fuq l-ajruplan għaliex ma ridux jirritornaw lejn pajjiżhom u bekk talbu għall-ażil hawn Malta. Talba li ma kienx milquha mill-awtoritajiet fid-dawl li 3 persuni li nqabdu diġà ġew deportati lejn il-Marokk. Sorsi qrib l-investigazzjoni u li tkellmu ma' News qalu li aktarx il-persuna li għalli kienet uħossu ħażin ma kienx parti mill-pjan tal-4 persuni l-oħra, però dawn il-persuni jidher li approfittaw irwieħhom is-sitwazzjoni. S'issa l-forzi tal-Ordni Maltin għadhom għaddejjin bit-tfittxijiet għaż-żewġ persuni l-oħra li ħarbu minn fuq l-ajruplan.